Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Inġbana hawnhekk dal-għodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza. Qegħdin f'dan iż-żmien sabiħ tal-Għid, iż-żmien tal-qawmien ta' Ġesu, illum niċċelebraw it-tifkira tal-ewwel dehra tal-Madonna ġewwa Fatima. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddiesa ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħ Franz Għaxa. Ngħidu flimkien nisqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena ddibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-email, billi ħallejt mirijieti. ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalet nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena, nitolbu. U Alla li tista' kollox, aħna qegħdin nagħtu ġieħ u qima lill-misteru tal-qawmien tal-Mulej għal ħajja għamel li jkun jisħoq ilna nġarbu l-ferħ tal-fidwa tagħna. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u mija kienx fi saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, dawk li kienu xterdu minħabba l-persekuzzjoni li kienet qamet minħabba Stifnu, waslu sal-Feniċja, sa Ċipru u sa Antiokkja u ma kienu jxandru il-kelma lil ħadd ħlif lill-Lut, imma xi wħud minnhom kienu minn Ċipru minn Ċirene u dawn meta ġew Antiokkja bdew ikellmu wkoll il-Griegu biex għandrulhom l-Evanġelu tal-Mulej Ġesu. Wit il-Mulej kienet magħhom u kbir killat ta' dawk li jemmnu u daru lejn il-Mulej. L-aħbar ta' dan waslet fid-tnejn il-Knisja ta' Ġerusalem u għalhekk batu lil Barnabas Antiokkja. Meta dan wasal u ra il-grazzja tal-Alla, feraħ u beda jħeġġiġhom biex jibqgħu brida sħiħa maqudin fil-Mulej. Għaxu kien raġel tajjeb, mimli bl-Ispirtu Santu u bil-fidi, u ġema kbira ta' nies ingħaqdet mal-Mulej. Imbagħad Barnaba telaq l-Tarsu, ifittex lil Sawl, u meta sabu ħadu Antiokkja. Għaddew sena sħiħa flimkien fil-Knisja u għalmu kotra kbira ta' nies. Kien f'Antiokkja li d-dixxipli għall-ewwel darba sejħulhom Kristjani. Il-kelma tal-Mulej. Sar responsorjali. Nejdu flimkien Alleluja, Alleluja, Alleluja. Il-Mulej ben għal-Sijon fuq għoljiet imqazza u iħobb il-bibin tagħha aktar mill-lamajar kollha ta' Ġakob. Obelt ta' Alla, wejjed sbeħ u jgħid fuqek flimkien Alleluja. Not tirraħab il-Babilonja ma' dawk li jarfuni. Araw, in-nies tal-Filistja, Tir u l-Etjopja, dawk twildu hemm, u għal Sijon jingħad, il-koll il-wieħed mill-ieħor twildu fija, u Alla l-għoli jinnifsu u bettaqa f'posta. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Jikteb il-Mulej fil-ktib tal-popli, dan twilet hemm, u jgħannu huma jisfnu dawk kollha li jagħmlu fik. Alleluja,
Alleluja, alleluja. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. In-naċ tiegħi jisimgħu leħnijiet il-mulej u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'Ġerusalem ħabtet il-festa tal-konsagrazzjoni tat-Tempju. Kienet ix-xitwa u Ġesu kien miexi minn naħa l-oħra fit-Tempju fil-loġġa ta' Salamun. Il-Lut daru miegħu u qalulu: kemm se ddum taqlalna ruħna? Jekk inti l-Messija għejdilna ċaru tont. Weġibhom Ġesu: qedtilkom u intom ma temnux. L-emejjel li nagħmel jien fisem missieri jiġdu għarija. Iżda intom ma temnux għax m'intomx min-naħx tiegħi. In-naħx tiegħi jisimgħu leħni u jiena narafhom u huma jimxu warajja. U jiena nagħtihom il-ħajja ta' dejjem u huma ma jintilfu qatt u minn idejja ma jaħtafhom li ħadd. Missieri li tahom li u akbar minn kulħadd u ħadd ma jista' jaħtafhom min jit il-missier. Jien u l-missier aħna ħaġa waħda. Il-kelma tal-mulej tifħejr lilek Kristu. Ħanejt kelma fuq il-qari tal-lum, imbagħad ngħid kelma fuq l-ewwel dera ta' Fatima. Bħalissa qegħdin ngħixu dan iż-żmien sabiħ tal-Eid, iż-żmien ta' esperjenzi tal-qawmien tal-mulej Ġesu. Kemm aħna xortina tajba li qegħdin niċċelebraw dan iż-żmien sabiħ. L-ewwel lezzjoni bħalissa qegħdin naqraw siltiet mill-Atti tal-Apostli. Il-ktieb ta' San Luqa li jirrakkonta kif bdiet il-Kniesa u kif bdiet tixtered. Ara, San Luqa l-ewwel irrakkuntalna il-ħajja ta' Ġesu, imbagħad fl-Atti tal-Apostli jirrakkuntalna il-ħajja tal-Kniesja. Fis-silta tal-lewm għandna ħafna punti sbieħ. Il-persekuzzjoni hija ħaġa ħażina, mhix ħaġa sabiħa. Imma l-persekuzzjoni tal-ewwel insara serviet biex ir-reliġjon ta' Kristu, biex il-fidi fi Kristu jixteret ukoll fost il-popli. Dawn in-nies li kienu jemmnu xterdu mill-law u mill-lem u ħadu magħhom il-fidi. Waħda minnhom hija Antiochja ta' Pisidja. Jgħidilna hawnhekk wara l-persekuzzjoni minħabba Stiefnu l-insara waslu sal-Feniċja, sa' Ċipru, s'Antiochja u ma kienu jxandlu l-kelma lil kulħadd. Lill-Lut imma l-aktar. Lill-Lut. Imma ma baqax għal-Lut biss. Kien hemm xi pagani bdew jemmnu u dawn ukoll bdew waslu l-kelma lill-oħrajn. Naturalment xin raw din il-ħaġa l-apostli bdew jitħasbu. U Pietru u l-apostli l-oħra jibgħatu lil Barnaba biex jara ftit x'inhu jiġri f'Antiochja. U Barnaba beta jara l-ġubijiet ta' Alla f'dil komunità. U x'jagħmel? Imur ifittex lil Sawl. Imur ifittex lil Pawlu issa. U t-tnejn flimkien għadu Antiochja għalinna hawnhekk għal sena sħiħa, jippritkaw, jalmu u jispiċċa din is-silta San Luqa billi jgħidilna kien f'Antiochja li d-disċiepli għall-ewwel darba sejħulhom Kristjani.
William Barclay, kommentatur mill-Christian Iglu tal-Iskrittura, jgħid dawn in-nies ta' Antiokkja kellhom ħabta jaqilgħu l-laqmijiet. Kienu nies li jaqilgħu l-laqmijiet bħalma jagħmlu tfal kultant, mhux hekk. L-imperatur kellu d-daqna sejħulu l-bodbod. U lill-insara sejħulhom Kristjani, ma setgħux isibu laqam isbaħ u aħjar. Dawk li jixbħu lil Kristu, dawk li jgħixu bi Kristu, dawk li huma messaġġiera ta' Kristu. Kristjani, kemm sabiħa din. Aħna Kristjani. Is-silta tal-Vanġelu. Bħalissa qegħdin naqraw minn nhar il-Ħadd, qegħdin naqraw siltiet mill-kapitlu 10 ta' San Ġwan, il-kapitlu tar-rajjiet tajjeb ngħidulu, il-kapitlu tal-vokazzjonijiet. Is-silta tal-lum tippreżentalna din ix-xena. Għalinna f'Ġerusalemm ħabtet il-konsagrazzjoni tat-Tempju mela qegħdin lejn Settembru u Ottubru. U jgħidilna kienet ix-xitwa San Ġwan, kienet ix-xitwa. Kienet ix-xitwa mhux biss it-temp, imma x-xitwa fil-qalb ta' dawk il-lowd. Għaliex? Għax ma kinux jemmnu f'Ġesu. U jgħidulu sentenza qawwija ħafna tixxukkjak. Għalulu kemm saddum taqlalna ruħna. Jekk int il-Messija għejdilna ċaru tont. U Ġesu jgħidilhom jien għedtilkom immintom ma temmnux. L-emejjel li qed nagħmel, il-mirakli li qed nagħmel ukoll huma xhieda li jiena l-Messija, immintom ma temmnux. Kemm kelma qawwija. Kemm kelma qawwija. U jasal biex jgħid min huma d-dixxiepli tiegħu, min huma d-dixxiepli tiegħu, min aħna. In-naċ fil-meħla ta' Ġesu huma dawk li jisimgħu l-leħen tiegħu u jimxu warajh. Dawn huma n-naċ fil-meħla ta' Ġesu. Dawk li jisimgħu l-leħen tar-raj u jimxu warajh. Kemm hija sabiħa. U Ġesu ma jagħmilx l-affarijiet minn rasu, minn jeddu, jivvinta l-affarijiet. Le, jiena u l-Missier aħna ħaġa waħda. Ġesu qed jagħmel ir-rieda tal-Missier. Ħa nitkellma fuq id-dera tal-lum. Illum qegħdin niċċelebraw l-ewwel dera, tifkira tal-ewwel dera tal-Madonna ġewwa Fatima. Kif tafu il-protagonisti f'din id-dera huma 3 tfal, Luċija li kellha xi 10 snin, Franġisku li kellu 9 u Ġaċinta li kellha xi 7 snin. Tajjeb dawn it-tfal kienu qegħdin jaraw in-naċ, tajjeb, u fim minnhom jisimgħu sajjetta kien il-Blazzi. U tidher sinjura sabiħa. U tgħidulhom tibżgħux. Jien ġejt nagħmlilkom il-ġejt. Imbagħad tistedinhom għal ħaġa sabiħa. Tgħidilhom tridu tiġu għal 6 darbiet bħallum. Id-deriet ta' Fatima jibdew illum, it-13 ta' Mejju, it-13 ta' Ġunju, it-13 ta' Lulju, imbagħad is-17 ta' Awwissu għax it-13 ta' Awwissu kienu arrestati, it-13 ta' Settembru u it-13 ta' Ottubru. Tridu tiġu għal dawn il-ġranet, mela le. Imbagħad tgħidilhom xi ħaġa oħra. Tridu li toffru ruħkom lil mulej. Intom imħejjija tagħmlu sagrifiċċji u tilqgħu minn qalbkom id-batijiet kollha li huwa jogħġbu jibgħatilkom bħala tpattija għal tant nubiet li bihom hija offiża il-Majestà Divina
biex tiksbu l-konverżjoni tal-midin bejn u bit-pattija xierqa għadda u l-offiżi li jsiru lill-qalb bla teba ta' Marija. Intom lestej li toffru id-dbatijiet tagħkom lill-Alla għal-konverżjoni tal-midin bejn bħala tpattija għadda u d-nubiet li jsiru. Għala ftej dawn it-tfal. Tfal żgħar ta' 10 snin, ta' 9 snin, ta' 7 snin. Imbagħad it-tfal jaċċettaw. Għaltilhom il-Madonna imma ħajkolkom il-ħarsien tiegħi, tibżgħux. Jien irħieħu ħsiebkom. U t-tfal ma qalux hekk min jeddhom ta' mill-ewwel kienu preparati mill-anġlu minn imur Fatima. Hemm l-anġlu ftit il-bot mis-santwarju ta' Fatima. Hemm l-anġlu qiegħed iqarben lit-tfal. Sabiħ ħafna. Tajjeb, dak l-anġlu kien għallimhom talba sabiħa. Kieku sew nitalmu aħna wkoll. Alla tiegħi jiena nemmen fik, nadurak, nittama fik u nħobbok. Nitolbok maħfra għal dawk li ma jemnux fik, ma jadurawx, ma jittamawx fik u ma jħobbux. Din waħda mit-talbiet li għallimhom l-anġlu l-tfal qabel id-derjiet ta' Fatima. Ejjew aħna wkoll nidħlu f'din l-atmosfera. Ejjew aħna wkoll nofru l-ġurnata tagħna, id-dbatijiet tagħna, l-frustrazzjonijiet tagħna. Ejjew ninaqdu mal-Madonna biex magħha inwasslu lid-dinja għand binha Ġesu. Nitolbu lill-missiena tas-sema biex aħna nilqgħu bil-fidi l-kelma ta' Ġesu Kristu ibnu u nagħtu xhieda tal-qgħu minn tiegħu billi nimxu warajh, ir-raj it-tajjeb tagħna. Filwaqt intennu missierna isma' it-talb ta' wliedek. Missierna isma' it-talb ta' wliedek. Għall-missjonarji biex jaħdmu bl-istess ħeġġa tal-Apostli fix-xandir tal-Evanġelju lill-ġnus kollha nitolbu. Missierna isma' it-talb ta' wliedek. Għal pajjiżi fejn hemm firda u gwerer bejn ir-razzez biex bl-għajnuna tal-komunità internazzjonali isibu triq tal-għaqda u l-paċi bejn l-aħwa nitolbu. Missierna isma' it-talb ta' wliedek. Għal koppji żgħażagħ u għal dawk li jisabu ruhom quddiem ir-responsabbiltà li jsiru ġenituri qabel iż-żwieġ nitolbu. Missierna isma' it-talb ta' wliedek. Għalina l-koll biex niftakru li l-isem tagħna ta' Nsara ifisser li nkunu xhieda tal-Mulej Ġesu fil-qadi ta' ħutna nitolbu. Missierna isma' it-talb ta' wliedek. Nitolbuk Mulej għalina l-koll li ġejna għal din l-Ewkaristija, għatina li nozzu l-kelma tiegħek u nkunu aħna wkoll messaġġiera tal-kelma tiegħek nitolbu. Ismana. Nitolbuk Mulej għal daw kollha li għalunna biex nitolbu għalihom, hemm xi ħadd jagħmel operazzjoni llum, nitolbu għal morda kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet, kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom, nitolbu għal dawk li jduru bihom. Mulej Ġesu ħenna għalihom ukoll għatihom il-faraġġ li għandhom bżonn nitolbu. Nitolbuk għat-tfal u ż-żgħażagħ tagħna, xi wħud miż-żgħażagħ tagħna bħalissa qegħdin jagħmlu eżamijiet importanti, nitolbu għalihom biex il-Mulej jagħtihom l-ispirtu tiegħu nitolbu. Nitolbuk Mulej għall-familji kollha tagħna. Nitolbuk għall-familji fejn hemm il-mard, fejn hemm l-inkwiet, fejn hemm in-nuqqas ta' ftehim. Nitolbuk Mulej għall-pajjiżna u nitolbuk għall-paċi fid-dinja. Mulej għatina il-paċi tiegħek f'dawn il-ġranet ħajsiru taħdidiet bejn l-Ukrajina u r-Russja. Nitolbu biex il-Mulej jidawwal lill-mexxejja ħalli jfittxu it-toroq tal-paċi nitolbu. Biex il-kol kemm aħna nikbru fl-imħabba u d-devozzjoni tagħna lejn Omna Marija nitolbu.
Mulej Alla tagħna, għatina li nagħtu widen għall-kliem ta' ibnek Ġesu, ir-raj tajjeb, u nimxu warajh b'qalb ferħana, u li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Sacrificium demni tal-Calvarju, o missir Allahaj, inrodulek ħaj, fit talba eukaristika ta' ibnek, ma'udin ġewwa fih qed nofrulek il-ġid li takfi s-sagrifiċju tal-Calvarju. Irrid nieħu sem l-aktar ħaj, fit-talba ta' raddi l-ħarġien kamilek, xi joffri lilna fil-ħobs u l-imin, fis-sagrifiċjum demmi tal-Calvarju, o missier Allahaj, inrodulek ħaj, talba eukaristika ta' ibnek, ma'udin ġewwa fih qed nofrulek il-ġid li takfi s-sagrifiċju tal-Calvarju. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li dawn il-misteri tal-lejt iqaqluna dejjem ħalli jinroddulek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem. Bi Kristu siedna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar nxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għejd tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imgħoddej, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għejd imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' s-setat tal-anġli jinġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek għaddejs, għaddejs, għaddejs mulej Alla tal-eżerċit. Osanna fil-uri ta' smewwiet, imbieret minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-uri ta' smewwiet. Għaddejs ta' sew int mulej, inti lajn ta' kull dosija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kon wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxarret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobbs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerra mad-dinja kollha. U qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa il-jum mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Franz Għaxa li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kifu bil-Magħmudija miet fibnek u bħal ibnek, hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jilxox tal-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnate, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma nafru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikunu ħielsa dejjem midnub u imħallsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Mulej Ġesu Kristu inħalla l-ħaj bil-mewt tiegħek iflet minnek il-Missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu daħil id-dinja dan il-ġisem bid-demm qaddesni il-meħtijiet kollha minn kull ħased. Żommna dejjem fidellejn il-kmandamenti tiegħek. Dan l-ħaruf talla, dan li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħaresni għal-ħajja.
nafar tal-erin Lil-nisku jsebbu l-kwikem il-fjuri tal-witi Lil-Alla bil-ferħ inkantaw Anja taraddi l-ħajr nannu lil-mulej Ħanannu fuq l-arma iseb tal-qawwatijom ħanfaħru l-gobor tal-la mal-kanta lil-liħit Lil-Alla bil-ferħ inkantaw Anja taraddi l-ħajr nannu lil-mulej Ejnu bil-bifa bħala ringrazzjament wara tqalbejn ħanejt tal-baċkejk nissejdu miegħi f'qalbkom. Mulej meta ġodarek niltaqgħu, infittxu l-wiċċek nisimgħu leħnek, tħallix li qalbna tibqa' bla mkebsa. Erġa' nfoħ fuqna l-ispirtu tiegħek bħalma għamilt dakinhar fiċ-ċenaklu u kompli kuljum nfoħ fuqna biex tenni u tfarraġ, tibni u tħodd, tfejjaq fil-fond, tur il-veru u s-sabiħ. Ħolq ġdejt terġa' għamil minna bħal dakinhar tal-magħmudija tagħna. Fakkarna spiss biex ma nitilfux it-triq. Ħallina nagħrfuk fil-qsim tal-ħobs, il-ħadd, fil-fqejr, fir-raj, fil-ġema. Meta l-ħażen tad-dinja jaħsel jitfina, erġa' sejħilna bil-ħlewwa waħfrilna. F'dinja mtaqla, korrotta mudlama, xhieda għamilna ta' mħabba u dawl. Ħallina bħall-anġli tal-qabal miftuħ, bħal ommok u n-nisa l-oħra, messaġġiera nkunu tal-qawmien. Nitolbu. Isma' mulej it-talb tagħna biex il-misterju tal-fidwa tagħna u l-qima qaddisa li biha ċċelebrajnieh jagħtuna l-għajnuna f'din il-ħajja u jħejjuna għall-għena ta' dejjem. Bi Kristu sirna. Qegħdin fix-xahar ta' Mejju ħanejdilkom il-fjuret tal-lum. Ħinja dik li jemnet. It-twemmin fil-Beatitudnijiet bidel ħajjet Marija f'festa ta' tifħir u tarat il-ħajr. Twemmin bidwejja huwa stonatura. Talba, Marija mara tal-fidi, għallimni nafda falla fid-dlam tad-diffikultajiet. Il-fjuret tal-lum, illum għala tistax tfarrax lil xi ħadd imnikket jew imdejjaq. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Ħanejdu dak it-tlieta famarijiet tal-Madonna. Ejnu nofruhom skont l-intenzjonijiet tagħna, għall-persuni li nixtiequ nitolbu għalihom, jew skont l-intenzjonijiet tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pino, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Ħankantaw flimkien. Ħdejn Fatima deret l-om tagħna Marija li ċkejkna tliet rajja
tfal safja waqlija. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave,